Grazzi tal-li tissalvaw li ħajti u anke ħajjet ħaddieħor. Dan kien il-kliem li isnet iż-żagħżugħa Claudine Muscat li b'mod regolari kollha bżonn id-demm sabiex tgħix. Jiena minħabba l-kondizzjoni tiegħi kolli bżonn nirċievi d-demm, pereżempju kull 6 ġimgħat nieħu 4 boros demm, bħali hawn nies oħra li għal xi raġuni jieħdu d-demm. Flimkien bħala nazzjon Maltija għandna nżommu riserva tad-demm ħalli jiġri x'jiġri fil-futur aħna jkollna dejjem riserva adekwata. Fl-okkażjoni tal-jum dinja donazzjoni tad-demm il-ħadd fil-għaxija f'ċerimonja nata rikonoxximent nazzjonali lil 16 il-donatur tad-demm. Fost dawn kien hemm Joe Baldacchino li ilu għal dawn l-aħħar 40 sena jagħti d-demm. Ġiġni l-ambjent li kont naħdem fih, kont naħdem it-tarsna, rajna diversi nies disgrazzjatament korruti u anke l-ħallewna u jimli bċertu koraċ li kultant ħinijiet konna kunu fuq ix-xogħol u weġġa bniedem, anki konna familja waħda. Il-familjari anki jekk bniedem għandu tifel jew tifla xi ħadd għandu bżonn id-demm konna mmorru b'saħħa. Baldacchino huwa l-aktar persuna Maltija li tad-demm u għalhekk ħeġġeġ lil ħaddieħor sabiex ukoll jibda jagħmel bħalu għax bekk tkun qed tagħti l-isbaħ rigal dak tal-ħajja. Ngħid il-kulħadd biex jagħmel kuraġġ, jiena mhux biex noqgħod niftaħar jew ngħid mort tajt 130 donazzjoni, għall-grazzja tal-Alla għadni b'saħħti, għadni kapaċi nagħti sakemm iwaqfuni, m'hemmx min xi tibża. F'diskors tal-okkażjoni il-President ta' Malta Mary Louise Colejro Preca fakret fil-ġenerożità tal-poplu Malti, ġenerożità li però m'għandix tissarraf biss fi flus iżda anke f'dak li għandu x'jaqsam moti tad-demm. Dan biex bekk ikunu salvati l-ħajjiet.